Is-sibt fil-għaxija telleb suċċess l-attività Orkestra The Big Jam, attività li offrit spettaklu mużikali u artistiku mill-aqwa mill-eluf ta' persuni li attendew għal din is-serata. Il-kunċert organizzat minn Malta Community Chess Fund taħt id-direzzjoni artistika ta' Paul Borg Bonaci u direzzjoni mużikali ta' Maestro Aurelio Belli ġab flimkien lill-Orkestra Filarmonika Nazzjonali u l-aqwa talent lokali li preżentaw kanzunetti klassiċi u moderni. Il-President Miriam Spiteri De Bono u r-raġel tagħha Anthony Spiteri De Bono ingħaqdu ma' dawk li attendew għall-orkestra bris il-ħidma tal-Community Chess Fund. Wara l-kunċert il-President intaqgħet mal-kantanti, artisti u mużiċisti fejn irringrazzjathom tal-impenn tagħhom bris din il-kawża ġusta u esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għall-ispettaklu offrut matul din l-ewwel edizzjoni taħt il-presidenza tagħha. Il-President irringrazzjat ukoll l-eluf ta' persuni li attendew l-orkestra u li b'donazzjoni tagħhom taw daqqa tit lil Malta Community Chess Fund biex kompli tgħin lil dawk kollha li jiġu bżonna.